mhuwiex maħluq aħna ma twilidniex biex noqogħdu bil-qiegħda biss, anzi rridu nkunu attivi il-ħin kollu. Nistgħu nagħmlu eżerċizzji ħfief imma jagħmlulna l-ġid anke fid-dar stess. Stellina Tigwitana u Dolti ninsellim lek. In-nies din it-telespettaturi isibu siġġu, tajjeb ipoġġu fuqu, jekk għandkom ġiex flixken ilma ġibuhom, jekk le għamlu l-exercises b'xejn f'idejkom u mbagħad iktar tard ibdew għamluhom id-dar għax dawn huma exercises verament sempliċi li Dolti nħejja lina. Infakkarkom jekk intkom dejjem għandkom xi wiċċ partikolari jew tbagħtu minn xi kundizzjoni, l-ewwel saqsu t-tabib tagħkom bar il-mediku. Tlaqna Dolti, mela inti għalfek għandha ħalluk magħna wkoll. Għandek ġiex tifflixken ilma hekk. Tajjeb hekk, sewwa qiegħed bil-qiegħda magħna wkoll. U l-ewwel exercise dolti, se nagħmlu. Mela, l-ewwel exercise li ħanagħmlu llum, jaħan kol qed nuża l-band. Din hija sistema oħra sobra. Eżatt. Issa, jien ħanirfes daqsxejn fuq il-band. Tajjeb? Okej. U li ħanagħmlu ħanagħmlu bicep curls. Sewwa? To shoulder press. Mela, inti Alfred tagħmel dak l-ilma? Sewwa? Alfred. Mela, imma ħanajlek biex ikunu jaraw sew. Mur daqsxejn hemmhekk fin-nofs. Tajjeb, alright? U aħna se nseguh. Ma mhux kulħadd ikollu dak l-appar. Ma jinpu dik ara dik kulmija ngħidula exercise band. Sewwa, issiba tixtrija minn ħafna postijiet, sewwa, u fiha inti hija se tgħinek biex tagħmel eżerċizzji d-dar. Tista' tuża ġiex flixken tal-ma kif ħadd tuża inti bħalissa, għamel f'idejk jekk jogħġbok, mela. U se tagħmel bħalma se jagħmel Dolti, mela tlaqna. One. Tajjeb. U l-fuq. Tu. U għal il-fuq. Issa ġew l-isfel, ma jiġdex hemm. U eġġa' iżi. Tu. Iksa, Alfred, ja. Xinu l-beneficju ta' għom? Issa najdullek, issa, tri, tlaqna. Għara, għum għal-issa. Ek. Għax naftuq il-ġilek. Four, five, six, ħanamlu għaxra biss, tajjeb. Min qed id-dar segwina. Eżerċizzju faċli ħafna li issa kif sellestuh. Dolti se jispjegana il-beneficju ta' dan l-exercise. Kemm darba tagħmlu? Għamlu 10 tajjeb hekk Dolti. Eżatt, u hekk għamilna 10. Mela ejdilhom laqna l-vantaġġ ta' dan l-exercise se nkun qegħdin nagħmlu. Il-vantaġġ ta' dawn l-eżerċizzji da huma eżerċizzji ta' reżistenza. Ġifieri aħna qed nużaw il-muskolaturi tagħna, dan l-exercise partikolari użajna il-muskoli ta' jdejna tal-biceps u wkoll l-ispallejn. Tajjeb, mela ngħaddu l-eżerċizzju ieħor. L-eżerċizzju li jmiss. Issa se nużaw issa. Le issa nużaw jien ma ħanuża xejn. Ħanużaw saqajna. Proset? Nistgħu nqumu daqsxejn bil-wif anke inti. Okej. Di tista' tagħmilha faċli Alfred. Issa, intom ma tużaw daqsxejn is-siġġu. Sewwa, kull ma ħanagħmlu ħaniftu daqsxejn saqajna. Tajjeb, hekk sewwa. Okej. Żommu jdejkom qudiemkom. Tajjeb. Issa, intom kont tagħmlu ħadpoġġu ftit. Bil-qiegħda u naġġu huma l-ewwel. Tajjeb hekk mela tlaqna. One. Two. One. Two. Three. Issa minn qiegħed id-dar għamluhom magħna. Four. Tlaqna. Issa ħan nċaqlqu ftit. Hekk inkun qed nonqos iġu. Six. Seven. Seven. Kif number is għalih erba'. Eight. Nine. Ten. Proses. Xi Dolti. L-eżerċizzju xi minnha. Beneficju ħadna minnu. Mela. Issa, meta nagħmlu eżerċizzji ta' reżistenza, sewwa qed inżidu l-muskolatura tagħna. Meta aħna wkoll ġifieri qed li inti ġifieri daħan noqsu, meta tinżidu l-muskolaturi tagħna, qed inżidu l-metabolizmu tagħna. Allura hemmhekk għandek iktar ċans li inti taħraq iktar kalorji. Dan l-eżerċizzju se tħossok aħjar, ħadkun iktar sod, tajjeb, u tista' titlef il-kalorji ħabba din biċċa xogħol qed tispjega tagħna. Anke matul il-ġurnata waqt li qed ma inti qed tagħmel xejn. Narhom ieħor l-aħħar eżerċizzju. Mela, jgħan użal ben nerġa. Għana jgħan użaw il-fisħu. Fisħu kħadda l-ilma, mela. Issa l-ħana meħana u li id-dajja la ġemba. Tajjeb. U mbaħt il-qoddim. Mela tlaqna fl-imkien, kull minn għetjana naddar, ħana mlu għaxa. Tlaqna. One. One. Ek one, jisa. Two. Kemm huwa faċli li inti tiċċaqlaq minn għal-qalb istaf kif. Ħafna min-nies jisibuha problema, ovvjament, għax jgħidu l kull ma li nafx għandi nagħmel qed nurukom daw il-ftit eżerċizzji li se nkunu qegħdin hawnhekk regolari wkoll matul din daw il-ġimgħat li fadal biex intom ukoll tistgħu tagħmluhom magħna u tħossukom ħafna ħafna ħjar. Jekk għandkom it-tfal ġibuhom magħkom għax it-tfal vera jgħidu pjaċir jagħmluhom dawn it-tip ta' eżerċizzji. Wasalna l-aħħar wieħed. Alright, l-aħħar wieħed allum. Tajjeb, u dakha għamilna tliet eżerċizzji. Kif rajt Alfred, ma batejniex, tajjeb, issa jekk inti. Ma daw tagħmilhom kuljum. Issa, l-aħjar ma qed tagħmel eżerċizzji ta' reżistenza tista' tagħmlhom kuljum, però ma tużax l-istess muskoli. Jiġifieri jekk ħatuża eżempju tagħmel eżerċizzji ħatuża l-muskoli kollha,
dejjem tħalli ġurnata mistrieħ. Issa kalqej. Darbiva u darbalja. Darbiva u darbalja. Meta ġurnintaqgħu, ħanuru sett ieħor biex dak li jkun daw għamluhom issa, tajjeb, u norrukom naqra iktar biex intom ukoll tistħossukom ħafna ħjar. Tajjeb. U vera, l-aħħar wieħed jew minn ieħor? Trid nagħmlu ieħor? Nagħmlu ieħor. Għandna ċans, mela, għatin ieħor. Nagħmlu ieħor. Mela. Li ħa nagħmlu hija nuża l-bend. Okej, mela, ħa ninżel ftit żiera kokka jiena. Tajjeb. Rajt ħa nagħmel row. Mbagħad ħanolli qiegħdi u noħroġ għall-bar. Lejn ħa nagħmilha bil-qiegħda li mimessa xi qum bil-wieqfa tlaqna. Tlaqna? Okej. Rajt. One. Mbagħad. Waħda l-oħra. Three. U x'qed innużaw dol tinek? Issa, hekk qed nużaw darna. Sewwa? U triceps ġifieri il-muskolu li jħorta l-idejn. Da biex tneħħi dak it-faħpih sewwa meta inti tiġi biex ixxejjer kemm id-darba. Ħafna nies jgħidulek inxejjer u jxejjer lil ura. Tajjeb dik espressjoni li nużaw aħna l-Maltin. Mela hekk inti tixtieq tissoda dak il-muskolu li aħna ngħidulu triceps ta' taħt id-diraj, ovvjament dan waqt mill-eżerċizzi li tista' tagħmel faċilment kif qed norok bil-qiegħda sewwa minn tix qiegħda tbagħti u anki tajjeb fuq l-azzjani biex dak li jkun jista' ukoll biex xejn jista' jgħinilu ruħu. Grazzi ħafna dejjem ħajja attiva, nirringrazzja lil Stelina u l-Dolten. Min ixtieq jagħmilhom xi domanda għandu jċempel l-uffiċċju Kalamita 2182192 u aħna niggwidawkom ma' Dolten u Stelina nintaqgħu dal-waqt. Nhar it-tnejn? Iva. Nhar it-tnejn. Ibqgħu magħna.